Il-kandidat Laburista għal Parlament Ewropew Miriam Dalli saħqet dwar il-bżonn li nibdew nindirizzaw lil Għawdex bħala reġjun għalih u mhux bħala estensjoni ta' Malta. Hija qalet li llum aktar minn qatt qabel jeħtieġ li Għawdex jiżviluppa soluzzjonijiet apposta għalih biex jilqa' għall-isfidi territorjali li jeżistu filwaqt li joħloq opportunitajiet ġodda. Komplittajt li hemm bżonn miżuri li verament jindirizzaw id-differenzi li jeżistu bejn Malta u Għawdex. Miriam Dalli semmit bosta sfidi li qed jaffaċċja Għawdex fosthom l-ispejjeż żejda ta' trasport ta' prodotti u oġġetti oħrajn, in-nuqqas ta' opportunitajiet għaż-żgħażagħ Ħawċin f'Għawdex stess u nuqqas ta' inċentivi biex l-ekonomija Ħawċija ssir aktar kompetittiva. Dalli sostniet li jeħtieġ li jkun żviluppat pjan reġjonali għal Għawdex li jassigura progress ekonomiku u soċjali għal din il-gżira. Hija semmiet ukoll li għandha tiġi żviluppata statistika reġjonali u anke jinfetaħ uffiċċju reġjonali tal-istatistika f'Għawdex.